Każ ġdid ta' COVID-19, ifiqu 6 persuni, ebda fatalità. U dan l-aħħar aġġornament tas sitwazzjoni tal-coronavirus f'pajjiżna kif l-aħħar 24 sija pajjiżna reġistra każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li fiqu 6 persuni biex bekk il-każi attivi issa niżlu għal 54. Dawn iċ-ċifri ħarġu minn fost 1021 swab test. Aħbar tajba ili għal jum ieħor ma kienet reġistrata ebda fatalità tal-coronavirus f'Malta u f'Għawdex biex bekk it-total ta' mwiet baqa' 419. L-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar sigħat madwar 1500 persuna tlaqmu b'mod sħiħ għal kontra l-virus, dan filwaqt li issa aktar minn 50% tal-popolazzjoni Maltija hija imlaqma b'mod sħiħ. L-istatistika turi li għad 17 il-jum konsekuttiv ma ġiet irreġistrata l-ebda fatalità kawża tal-coronavirus f'pajjiżna filwaqt li fl-aħħar 10 tiem pajjiżna irreġistra total ta' 23 każ ġdid. Fi sviluppi oħra, l-Air Malta qed tgħid li minn meta li vjaġġar reġa' ritorna għan-normal fil-11 ta' Ġunju qed ikun hemm persuna kull titjira li tiġi miċħuda milli titla' fuq titjira tal-linja nazzjonali ta' meta bħalissa idħul f'Malta mingħajr kwarantina jista' jsir biss fuq il-preżentazzjoni ta' ċertifikat tal-vaċċin maħruġ f'Malta jew swab test meħud 72 siegħa qabel il-wasla. Kelliem għall-Air Malta kien kwotat jgħid li madwar 160 passiġġier ma tħallewx jitilgħu fuq l-ajruplan minħabba dokumenti insuffiċjenti. Intant, numru ta' persuni li tkellmu ma' Net News ispjegaw kif is-sit tal-Gvern li minnu joħroġ iċ-ċertifikat tal-vaċċin mhux qed jaħdem kif suppost fejn jidher li għal xi raġuni il-website tkun inaċċessibbli għal ċertu ħinijiet matul il-ġurnata.